kif sibt ruħi hawn. Din l-mistoqsija dejjem jagħmlu ili, speċi kif sibt ruħak f'Malta. Sibt ruħi f'Malta bħala student, ġifieri ma ġejtx fil-baħar, ma ġejtx fuq dajsa, ħadd ma daħħalni b'mod kontrabandu, applikajt għal viża minn il-Ġordan li naħseb li sal-lum il-ġurnata ma fihiex ambaxxata Maltija, imma naħseb li hemm konsularju. U mort applikajt għal viża u ġejt kif jiġi kulħadd ġifieri b'mod legali, ġifieri b'mod normali, bħala student. Rajt Malta tinbidel, da żgur li rajt Malta tinbidel. Ilni hawn 30 sena ġifieri rajtha tinbidel fuq livell kulturali, fuq livell soċjali, fuq livell politiku, kważi f'kull aspettu Alla ħares jekk ma tinbidilx għax inkella tispiċċa bħal ċmina u sistema li ma tinbidilx tispiċċa. Meta ngħidu identità naħseb nitfixkil jiena meta ngħidu identità għax llum l-identità saret xi ħaġa magħmula minn 1000 ħaġa. Ġifieri saret xi ħaġa pjuttost komplessa. Fis-sens ġifieri jiena ġieli jistaqsuni inti x'inti Arbi, Ewropew, Musulman, Kristjan, Pagan. X'inti eżatt? Fl-aħħar ngħidilhom jiena daw kollha. Jiena daw kollha, iva, parti minni Musulman għax twilit Musulman u m'hemmx tagħmel. Mhux qed ngħid l-Iżlam huwa disgrazzja, imma it is an entity u parti mill-identità. Sewwa imma laqilni aktar minn nofs ħajti ngħix mal-insara mela jiena speċi ħadd id-drawwiet tal-insara. Jiġifieri rridu ma rridx parti minni saret nisranija. Sewwa u lejna ċittadin ta' dan l-globu, jiġifieri qed inġib ruħi b'mod globali, mela jiena I belong to the globe. Illum l-identità saret xi ħaġa diffiċli, saret komposta, komplikata u magħmula minn ħafna affarijiet. U mhux qed nitkellem jiġifieri f'sens dejjaq ta' reliġjon u kultura u x'ismu. Illum Malti tgħidlu kebab jaf x'inhu. Affarijiet li ktibt ovvjament bil-Arbi, bil-lingwa nattiva tiegħi. U għadni speċi niktib bil-Arbi, għax speċi l-lingwa tiegħek tibqa' l-iqreb ħaġa tiegħek. Iddeċidejtu li niktib bil-Malti meta skoprajt li jiena speċi infettat bil-kitba. Għax kultant nħobb ngħid il-kitba bħala infessjoni. Ġifieri xi ħaġa li tirkbek u trid tara se tagħmel. U kunt qed niktib bil-Arbi u naħżen ġieli bagħt lil xi gazzetti u dan. Imma mbagħad irrealizzajt imma speċi jiena mhux qed ngħix fost il-Maltin. U jekk qed ngħix fost il-Maltin u mhux qed ngħix temporanjament. Mela allura speċi jiena wieħed minnhom. Allura għalfejn ma nindirizzahomx bil-lingwa tagħhom. U waqt li nkun qed nindirizza lilhom inkun qed nindirizza lili nnifsi. Ukoll għax jiena parti minn dal-poplu. Jekk jiġri xi ħaġa lill-Maltin ħadd tiġri lili wkoll. Speċi jekk għandna destin wieħed u futur wieħed u mixja waħda, speċjal bliema lingwa l-aħjar li nkellmu, mhux bil-lingwa li jkellmuni biha, bil-lingwa tagħhom ta' kuljum. U jiena ma nħarix lejn lingwa Maltija bħala second language, kultant noħlum bil-Malti. Kultant noħlum bil-Malti. U jekk xi ħadd iqabbiżili fit-triq jiena u nsuq qabli toħroġ li xi kelma mhux kif suppost bil-Malti. Ġifieri ġiet tikkompeti mal-lingwa nattiva tiegħi u kultant tiġi qabilha. U ma nara xejn ħażin, ġifieri jekk inti qed tgħix mat-tagħlim, mela kun mat-tagħlim. Speċi jekk inti
ما ترفلتيش البولس tan-nies اللي تعيش فوسطهم ما تكتب شيء. issa la ftaħna speċi il-pakket tal-lingwa dik li tħollu torbot, ġifieri kittieb aħjar minn kittieb ieħor għax għandu l-lingwaġġ forsi aħjar minn ħadd ieħor. Mhux qed ngħid il-kitba lingwa biss, il-kitba ħafna aktar minn hekk. Immaġinazzjoni u osservazzjoni ħafna aktar ġifieri. Imma fl-aħħar mill-aħħar kif tpoġġi l-kliem. Issa jekk speċi kulħadd jgħidli imma inti kif tikteb bil-Malti u tikteb tajjeb bil-Malti. Ħafna drabi jien minn dejjem kelli passjoni enormi lejn lingwa. Tkun minn fejn tkun bħala sistema ta' ħsejjes taffaxxinani il-lingwa bħala sistema ta' ħsejjes. Imma fil-każ tal-Malti l-aktar ħaġa li azzardatni biex nikteb bil-Malti ovvjament huwa l-Arbi. Għalkemm ġifieri il-Malti jinkiteb bil-kontra tal-Arbi u kultant di bil-kontra ma tantx jifhmuha ħafna nies, ġifieri inti mhux qed nitkellmu fuq sempliċement kalligrafija li tibda mix-xellug għall-lemin u fil-każ tal-Arbi mill-lemin għax-xellug tiskanta. Kultant moħħok kollu jrid jaqleb għax-xellug mix-xellug għall-lemin biex tikteb bil-Malti. Avolja l-Arbi u l-Malti jiġu minn xulxin. Jiġu minn xulxin fis-sens meta żewġ lingwi jixxiebħu, il-lingwisti jgħidu li jew waħda ġejja mill-oħra jew waħda l-oħra. Sewwa l-Arbi iva kien x-xettru li azzardani biex nikteb bil-Malti avolja l-kalligrafija kompletament differenti. Il-lingwa hija proċess li ħin kollu għaddej, ġifieri huwa proċess ma jispiċċa qatt. Il-lingwa fenomenu li ħin kollu jiżviluppa. Il-lingwa huwa ħlejqa ħajja. Dejjem tinbidel u jekk ma tinbidilx ma tkampax. Ma tkampax, ejja ngħidu 20 sena ilu jekk tgħidil xi ħadd Facebook ma kien jifhem xejn. Jew tgħidlu Skype. Kien ħajaħseb li tkellmu biċ-Ċiniż. Sewwa. Imma fortunatament il-lingwa kapaċi tilqgħu u naħseb li infinita. Lingwa infinita. Fil-fatt il-responsa, il-feedback li ħadt mill-Array Malti hija li ħallitni speċi determinat biex inkompli nikteb. Għax naħseb kieku falla l-ewwel ktieb tiegħi kont naħsibha mod ieħor u ngħid li m'iniex qed nikkomunika ma' dawn in-nies. Kont qabli nwaħħal fija nnifsi li m'iniex tajjeb biex inwassal il-messaġġ. Imma fortunatament l-ewwel ktieb għamel suċċess għalkemm kienet kedda biex tippubblika speċi kulħadd beda jgħidli imma speċi kif ħanippreżentak l-Arrejja Maltin, il-pubbliku Malti meta inti ħadd dik il-kelma ħadd ma jaf bik. L-ewwel ktieb li ħriġt lura d-dar u ġrajiet oħra li ma ġrawx. Mort għand il-pubblikaturi ewlenin f'Malta u speċi ma qalulix li l-kitba mhux tajba, imma qaluli speċi inti min inti. Kif ħanieħdu riskju biex nippubblikaw meta ħadd ma jafek. Meta ħadd ma jafek. U kienet vera, kienet triq twila u daqsxejn ta' dwejjeq biex ngħidlek għall-kittieb speċi meta jaħdem fuq prodott u jpoġġi parti minnu nnifsu fih u mbagħad speċi ma jiġix mill-qu. Tħossa naqra għax il-kitba għall-kittieb bħal mara qed tippreżenta l-ibna. Issa mara għandi nifhem li tara l-ibna l-isbaħ wieħed li hawn fid-dinja.
jista' jkun li mhux hekk il-każ. Imma għalija huwa l-isbaħ wieħed għax ibinha. So mhux qed ngħidu li l-kittieb jara l-kitba tiegħu l-isbaħ ħaġa. Barra minn hekk għax inkella nifqu niktbu. Jiena kieku personalment jekk jidħol li xi fellus f'rasi li l-kitba tiegħi hija l-isbaħ ħaġa nieqaf nikteb speċi. Jiena nimmen li l-isbaħ kitba għadha ma nkitbitx għalhekk għadni nikteb għax forsi nilħaqha. Imma fil-bidu iva kienet problema kienet kedda fil-bidu. Imma imbagħad il-ktieb għamel suċċess u minn hemm infetħu li bibien li ma ngħidlekx wara dik il-kitba. Iva, speċi trid tikkonsisti u trid tkun konsistenti fil-kitba tiegħek u loġiku u ma toqgħodx tħarraf. U speċi trid xi ħaġa li tikkonvinċi l-qarrej. Il-qarrej mhuwiex ignorant. Il-qarrej mhuwiex fidil. Jiena naqra naħseb ma rridx nesaġera u ngħid li naqra kull ħaġa li tiġi pubblikata f'Malta, imma neċessarjament kważi kull ħaġa li tiġi pubblikata f'Malta u tasal għal idejja naqraha. Naqraha l-ewwel biex nżomm kuntatt mal-lingwa letterarja. Biex nitgħallem u biex nara li l-nifsi speċi vis-à-vis il-bqija tal-kittieba. Importantissimu għalija illi naqra kull xogħol illi joħroġ bil-Malti. Issa qed nitkellmu fuq is-suq lokali, fuq Malta. Mentri insegwi x'inhu jiġri fid-dinja, ovvjament. U naqra x'inhu joħroġ fid-dinja Arbija bla dubju għax speċi bla marrid. Dik il-lingwa tiegħi speċi kull ktieb li joħroġ jagħmel ħoss nara kif nakkwista. Iva, meta rbaħt il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb ma naħbi xejn mal-telespettaturi għax huma n-nies tiegħi l-ewwel relazzjoni tiegħi nfexxejt nibki. Speċi moment passjonali speċi qisu min-nies għatituk risposta li iva ikteb. Iva napprezzaw dak li qed tikteb. Il-kittieb ma jridx flus, ma jridx isir xi sinjur jew joqgħod ġovel l-Sużi u x'ismu. Il-kittieb kull ma jrid meta ngħid rikonozzjoni ġifieri mhix li tgħidlu speċi proset u ħantuk speċi statwa biex iżżomm. Le, ir-rikonozzjoni għall-kittieb huwa illi xi ħadd jifhmu. Li speċi ma kienx qed jitkellem mal-ħajt. Ma kienx qed jiktib għax-xejn. Kemm sejdu ma taf kemm mudwajja toqgħod nistenna. Dawk kemm fuq postilhom illi ġew. Iż-żejjed kollu żejjed? Kemm xeridu ma jiġ. Taf kemm mudwejja toqgħod tistenna. Issa veru ġbajt. Iż-żejjed kollu żejjed? Bonġu, Bonġu, kif inti l-lum? mux ħazin. Tabib qal li id-dieħla tkun tista' toħroġ mill-kamra ta' anke forsi tqatta' ftit ħin mal-pazjenti l-oħra fil-common room. Grazzi. X'inhu jiġri hemm barra ġara xi ħaġa? U tagħtix każ hawnhekk jagħmlu ħafna storbju għal xejn. Ħamur inkompli. Enjoy ta'. U hekk jimxu in tandem. Jew inkella l-alternattiva hija illi inti tagħmel fil-proċess tal-valutazzjoni. Bonġu, ġaħbekaw. Jinstema' u
Ma ninġida, missa mux ħazin. Imma tiegħek Ma t-teħeċ, La, issa le. Tajjeb, għax il-ħabib tiegħi Raymond hawnhekk jibbati b'qalbu. Imma jar minnek taf. Ejdlu biex bati jent, ejdlu bati. U xnajdlu, Ara ma tajdlu xintu, xej jaqta, biex imbati, rejja. Ejda kif, dak bati b'kollox. Toqgħodx tieħu għalina ħabib ta' aħnek serin il-kollu, aħna ġejjin u serin l-isptar għalina hawnhekk sar każin. Kma jinqala xej, diħla jibbatunu l-ura d-dar. Kem sajdumu ma jiġu. Issa xbajt. Min ħajdu ma jiġi? Mux dawk ten fuq. li jinvestigaw mhux biss Iż-żejjed kollu żejjed. biex irresqu Miskin, kif spiċċa zammit. Taf minu dak ent. Zammit tal-karozzi. Dan ir-raġel ħalla xi ħaġa wara. ħalla qabda flus imma. U wara laqasammu mill-ulidu, għax tuħel barra. Laqqas għaddu 15 ġurnata li ma sabx uħu fit-triq. Għattaru Pawl, uqgħod taħdem għalihom. Kellu l-karozzi, kellu l-flus, u kellu tfal. Min jaff fiex l-aħjar tinvesti l-lum? Tinvesti fil-karozzi? Jew fit-tfal? Il-Maltin bħalna jinvestu fit-tfal. Għalek dejjem jistaqsi kemm ħajdumu ma jiġu? Imma mhux fuq it-tfal jistaqsi. Ma min? Danġli, biex jiġu għalih. Ma smajtux il-ħin kollu jettem fuq. Miskin, kutab kis spiċċa. Għax ħada bi kbira wis, spiċċa minn moħħu. Biex mbagħad ħaduru flusu u tibgħu flus ta' triq. Dik hija l-ħajja. Tipprovax tifhem. Jien għadek imqajjem kustus. Lights out sabiħ. U provor qot. Good night. Nej. Paolo ترس له باولو زميت الله الشاج ورا تخلص له باولو زميت الله الشاج ورا تخلص في الكون باولو تخلص له باولو زميت الله الشاج ورا تخلص في الكون تخلص له باولو زميت الله الشاج في الكون ورا تخلص له باولو زميت الله الشاج ورا تخلص له باولو Proposta hija għandu ma qamx Paolo? Miet matul il-lejl. Ma kien jidher tant sewi ħasra. Paolo ma kienx se jmut. Paolo ma kienx. Le Paolo. Le Paolo. 13, 14, 15, 16, 18, 15, 16, 17. Jena jissem l-lum l-ħamlin 16. Tunnu farrak l-kulħat il-ġej minn pajiz nfarrak l-kollega tijek. taħseb xejn ħabib. Iż-żejjed kollu żejjed. Xinu sejt? Qalu li se jiġu għalija biex joħdu li magħhom. Missa għadda żmien biżejjed. U ħadd ma resaq l-hawn. Atfall tajtux, atfall. It-tfal,
it-tfal mhux se jiġu hawn. Dawk li kien jinteressom ħaduh u ħaduh kollu. Ma nafx. Ma x'taħseb li ikun jixtieq missier minn uliedu ħlif li jarhom aħjar minnu. Għandek tgħid tagħmel omrok u żmienek taħdem u tistinka biex tedukom, tarhom jikbru u tarhom isiru aħjar minnek. Imma mbagħad meta jsiru aħjar minnek jarmuk. Jagħmlu minn kollox biex joħdulek dik ix-xi ħaġa sabiħa li kull missier ikun iħobb. Tgħid għax ħabbejthom iż-żejjed? Ma nafx. Imma hekk naħseb. Biss, li kieku kelli nerġa' nibda ħajti mill-ġdid, kont nerġa' nħobbhom l-istess. L-immissjon. Għalli li abbandonawni fl-aħjar mument li għandi bżonnhom. Jiena għal dawk l-anġli dem fuq, qed jiddispjaċini. Kienu ġew biex joħduni magħhom. Ma mbagħad, f'daqqa waħda qalu li qalhom xi ħaġa. U kellhom jitilqu malajr. Imma qalu li ħajġew jiġu. Dana kollu għadda żmien issa. U ma ġewx. Tgħid il-mulej bat għalija u fl-aħħar mument reġa' bdielu. Nawkaw kienu, ġew għal Pawlu. Iva, naf. Konti li naf. Dak fortunat mhux bħali. Ma hu ħadd bħali. Id-dera dak li qed jibgħat għalihom il-mulej huma kollha taħt il-25. Jien ili fit-18 mindu ġejtaw u qatt ma bagħat għalija. Għamsu xinxilu. Ara l-ieħor. Il-numru tas-sodda tiegħi 18 u tiegħek ola minn hekk. Ħajkolli mmur għax forsi t-tabek li bat. Ara ma taħsibniex xi affarijiet li ta' jew xi xitan fġieħ il-mulej. Jiena nistenna qiegħed hemm minni. Ili nistenna issa. Imma issa xbajt. Iżejjed kollu żejjed. Ara, ġejjina Raymond. Fortunat li hu. Mur kelbu. Mur. U isma, jekk għandek xi lejra, qis li tmur tonfoq u tgawdi għallum qabel għada. Ma tistax tidħol bħalissa xbin. X'ġara? Mit pazjent, għati ċans ftit ieħor. Raymond? Raymond? Tafu? Raymond! Raymond! Ikkalma ħabib, ikkalma. Raymond! Raymond! Ġara, ħabib. Sibtek li sejra l-aħjar. ħaterġa' tmur lura l kif kont kif tħaltaw? Tewden bl-arbi? Joseph Zammit. Għala qiegħed. Min? Joey Zammit, ilu għaw xhur twal. Għama ħadd dak l-eżem ili għaw ħafna snin. Żgur. Sodda 18. Is-soda daw m'għandhomx numri. Le, għandhom. Tiegħi il-numru. Il-numru tiegħi. Għajli, x'numru għandek? Tiegħi il-numru. Ġatlek. Is-soda daw m'għandhomx numri. Ħuduh fis-sodda u t-tuħġ iktar morfina. Bonġu, kif qed tħossok? Kuntent li sejr id-dar? Iva, grazzi. Rasek okej?
Modu xi telfek dakux. Issa ħafna ħjar. Ma minn durajt il-professur kollox sew. Maħseb l-effett tal-morfina. Dak laqwa. Kem tistenna ftit ta' dak tiġu għalik. Kemm se jdumu ma jiġu? Żejjed kollu żejjed.